Il-qorti kienet ċara ħafna meta qalet li l-avukat tal-istat jista' jaħdem b'mod minn l-aktar indipendenti sabiex ikunu jistgħu jiġu lura l-miljuni li jinsterqu minn deal fraudolenti ta' 3 sptarijiet biex bekk waqqet għal kollox ir-retorika li kienet jirrepeti qabela għal xulx sħaħ li l-avukat tal-istat ma jistax jaħdem b'mod autonomu. Id-deċiżjoni tal-qorti ħallit effett qawwi fuq il-Prim Ministru tant laqgħet ta' sija sħiħa barra l-awla biex jipprova jimmanuvra kif se jimmanipola il-messaġġ u meta ħareġ infexxi jirrepeti fake news u stqarrijiet qarrieqa. Il-kawża fejn ma ftaħtex inti Prim Ministru? Ftaħnija numru ta' xurilu aħna diġà. Partit Nazzjonalista fetaħa. Għandek żball kbir ta' il-kawża li l-qorti tal-appell iddeċidi dwarha dal-għodu. Kawża oriġinali Partit Nazzjonalista fetaħa għalfejn ma ftaħtix inti. Għandkom ma ġibtux 1 cent lura. Ħnija numru ta' xurilu. Il-Prim Ministru ma gidibx biss meta implika li kienu li fetaħ il-kawża, iżda wasal biex saħansitra qal li ġab l-isptarijiet lura. Aħna ħadna l-isptarijiet lura. Iżda iktar minn hekk. Bil-kawża tal-Partit Nazzjonalista ġejju lura. Kienem ġiet eżerċitata seta li toħroġ mill-kuntratt u ma qadix nistennew il-qorti tal-appell tiddeċiedi. Qar minn hekk, il-Prim Ministru wassal ukoll biex imeri ir-rapporti tal-medja internazzjonali dwar il-falliment ta' Stewart Healthcare. Flimkien jirnexxilna nirkupraw dak l-ammont, però l-gvern ħa l-azzjoni. M'għandekx konferma, Prim Ministru, għax inti tajt jekk jistgħu jiġu rkuprati? Għaliex hemm numru ta' arbitri li jridu jiddeċiedu. Stewart falluta. Dak qed tgħidu inti. U skomdu għall-aħħar iwieġeb id-domandi tagħna qabelha telaqlem meta mistoqsi dwar Armin Ernst li issa ġie arrestat fl-Istati Uniti. L-eks direttur ta' Stewart li anke f'Malta qed jiffaċċja akkużi serjissimi. Prim Ministru Armin Ernst ġie arrestat ma' dawn in-nies kontu qed tiddiljaw. Marija Borġ, Annet News.